Kien b'din il-logħba ta' ħbiberija bejn Hamrun Amateurs u Paula Cordin li l-ħbieb ta' Christian De Gabriele selmu l-memorja tiegħu. Il-partita ta' ħbiberija intlabet fiż-Żurrieq. Christian kellu 35 sena u tilef ħajtu waqt li kienet jodos San Pawl il-Baħar huwa kien jilab mat-tim ta' Paula Cordin u għalhekk għal sħabu din kienet bħal sajjetta fil-Bnazzi. Christian kien ħabib motur. Kien ħafna l-tim. Issa deċidejna nagħmlu din il-logħba. L-ewwel logħba baja li ġajja. Ġifieri ħaniddedikaw għalih. Aħna kull logħba u kull mument li ħaniltaqgħu jkun magħna. Imma nippruvaw u ħajbqa' magħna żgur, ġifieri jiġri x'jiġri. Mux ħanaġġa najawh, mux ħanaġġa nkellmuh, imma f'qalbna qiegħed. De Gabriele tista' jgħid kien bniedem ġentlhom ħafna, jien kelli l-opportunità li nagħmel 4 snin nilgħab ma' Paula Cordin. Kombinazzjoni di kienet diġà ppjanata qabel ma ġrad l-affar, kont nitkellem ma' Jonathan Sherry u għalli trid nagħmlu friendly. Speċi aħna wkoll bħala Hamrun Amateurs team ġdid u għadna ma jtiżwel li ssir. U wara li ġara sfortunatament ftehemna jiena u Ġanni għadna nieħdu opportunità li inselmu l-memorja dik kif qallek tajjeb u hija l-ewwel darba l ħajjintaqgħu allura ħatkun xi ħaġa aktar ta' memorjal. U għatlu m'għandniex inselmu xi ħaġa li kien iħobb u kif tafu kellu diversi passjonijiet u waħda minnhom kien il-futbol. Għalija Christian ukoll kien bniedem tajnuna ħafna, jiena kif għadlek f'4 snin dejjem kien tajnuna kemm fuq il-pitch anke ġiena konna nitkellmu u naħseb illum waqt li nkunu nilagħbu żgur ħaniftakru fih u jibqa' wkoll fil-memorja tagħna. Christian se jibqa' magħruf għall-imħabba kbira li kellu lejn il-futbol u kif ukoll għall-għam fil-baħar barra minn hekk kien jagħmel parti mill-Forzi Armati ta' Malta. Ħafna ddeskrivew li Christian bħala persuna li kellu qalb tad-deb u li dejjem kien jara kif kien sejjejn lil dak li jkun u li ħajjithom mhux se tibqa' l-istess issa li De Gabriele m'għadux magħhom.